Nella finché lì il corso del Hedgesing Beauty, jiena waħda nistanejt li nħossni fortunata. Issa fortunata għala għax jiena kelli l-opportunità li nagħżel korsijiet ġodda li wieħed minnhom kien Hedgesing Beauty u tfal ta' snin ikbar minni ma kellhomx. Issa jiena ma komplejtx fuq dan il-kors għax minn sena għal sena xtaqt nbiddel il-karriera imma qas jiena xejn li għażiltu għax bħala day to day life għandi ċertu knowledge li nies oħra m'għandhomx u akka speċ ta' il-kors mhux ġas kif tiżbuħ xarek kif tuħseb witċakwel. Il-kors huwa akka kif tmur fuq man-nies il-knowledge ta' kif għandek titkellem ħadd ieħor u dan mhux ġas tal-Hedgesing biss. Mill-form 3 sal-form 5 nista' ngħid li ġejt ippuxxjata ħafna għax għall-bidu jisni kont mbeżza għax ma kelli leb ta' knowledge fuq u tal-kors u ġas stażiltu għax rajtu ġdid u interessani. Imma llum il-ġurnata vera nħossni grateful li għażiltu u li kelli teacher vera tajba li dejjem ippuxxjatna u qatt ma qatatilna qalbna u qaltilna li jekk temnu fikom infuskom ħtaslu. Jiena nista' ngħid li ma wasalx hairdresser jew xi beauty therapist imma nista' ngħid li low levels ġibtom. U ta' kollu mhux bissa ħadd jgħid biss imma bissa ta' lajnuna tat-teacher li kellna. Nista' ngħid ukoll li f'dawk it-tliet snin kelli xaba memorji. Mhux tal-li għamilt bibġodda li kienu fil-klassijiet miegħi. Imma tal-li kena xaħġa speċjali, kena xaħġa li kullħat tħobba, daħzil li għaxid naħra. U dik kienet ħagġa li ġobtna fl-imkien. Għamilna żmien ħabbar COVID fejn ma semix nagħmlu fl-imkien, imma xortar nixxielna. U għamilna żmien fil-bidu fejn jekk konna nagħmlu make-up looks u nindu xabar ritratti. Hekk, memorji speċjali li tħares l-lum għal-jom jekk tgħid dak kien żmien li ġejna kollha f'daqgħa u għenna xulxin u studjajna fl-imkien għakka xħad ma ġiex tajna n-nozzi xulxin u jnexxielna u vera nħossni proud.